Il-Maġistrat Leonard Caruana ordna lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jiftaħ investigazzjoni bilan li jkun determinat fejn jinsab Jeremy Harbinson. Harbinson, l-espert ewlieni fl-inkjesta Vitals, qed jirrifjuta li jixed fil-proċeduri li għaddejjin fil-Qorti Maltija fuq il-bażi tal-inkjesta li ħadem fuq hawn. Fl-istess ħin l-avukati tiegħu qalu li m'għadux fir-Renju Unit, iżda ma jridux jgħidu fejn qiegħed. F'digriet il-Maġistrat Caruana qal li Harbinson irid jinstab bilan li kif inhu obbligat li jagħmel taħt il-liġi Maltija jagħti x-xhieda tiegħu bħal kull xut ieħor. Madankollu żied li ma jafx il-pożizzjoni tal-espert Irlandiż taħt il-liġijiet tal-Irlanda ta' fuq. Il-Maġistrat qal li mhux magħruf jekk il-Pulizija tal-Irlanda ta' fuq għamlitx l-investigazzjoni tagħha biex tikkonferma jekk hux minnu li Harbinson m'għadux fir-Renju Unit. Fil-qorti kien ħareġ li l-Pulizija tal-Irlanda ta' fuq qed tqis il-każ ta' Harbinson bħala magħluq. Fid-digriet tal-Maġistrat Caruana jintqal li l-qorti ma tafx jekk Harbinson ġiex notifikat formalment b'data u post biex jagħti x-xhieda tiegħu għaliex l-awtoritajiet ġudizzjarji Ingliżi qalu li l-Pulizija tal-Irlanda ta' fuq tkellmu mal-avukati tiegħu u mhux direttament miegħu. Fid-dawl ta' dan kollu il-qorti talbet lill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali biex jistaqsi lill-awtoritajiet ġudizzjarji Ingliżi jekk jikkunsidrawx li Jeremy Harbinson huwiex notifikat uffiċjalment biex jagħti x-xhieda tiegħu fil-proċeduri li għaddejjin quddiem il-qorti f'Malta. Il-qorti talbet ukoll biex l-awtoritajiet ġudizzjarji Ingliżi jistabbilixxu jekk l-espert Irlandiż għandux dritt legali li jirrifjuta li jixed u jekk għażilx diġà li jeżerċita dan id-dritt. Jekk jirriżulta li m'għandux dan id-dritt, il-qorti talbet li tkun informata x'passi ttieħdu se jibqgħu jittieħdu mill-awtoritajiet ġudizzjarji Ingliżi fil-konfront ta' Jeremy Harbinson.